Fil-ġimgħat li ġejjin ser jibda jiġi mniedi l-proġett pilota ta' tablets f'żewġ kolleġġi partikolari biex imbagħad fix-xhur ta' wara il-wiegħda tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista tiġi implementata fl-iskejjel kollha. Inti tibda tinduna x'inhu l-aħjar li tagħmel u forsi affarijiet oħra illi m'għandekx tagħmilhom. U għalhekk ġejna, ikkommettejna ruħna f'dan il-pjan finanzjarju fil-budget tagħna illi nibdew dan il-proġett pilota fis-sena 2014. Is-Segretarju Parlamentari Edward Zammitlus ħabbar da waqt li inaugura klassi ġodda tal-computers fil-Kunsill Lokali tal-Imsida, attrezzati bl-aħħar teknoloġija u kompla jgħid li l-Gvern Laburista se jkun qed iwettaq wiegħda oħra mill-manifest elettorali tiegħu. Din hija l-wiegħda tal-introduzzjoni tal-democracy. L-democracy huwa kunċett li aħna kommessi li nagħmluh għaliex huwa waħda mill-wedit elettorali huwa kunċett li għandu x'jaqsam ma' dak li huwa open government, ma' gvern aktar miftuħ kif jagħmel l-affarijiet. Sistema li ser tintuża biex il-poplu jkun jista' jagħti l-opinjonijiet fuq diversi liġijiet kif ukoll dwar meta ser tiġi ppubblikata l-white paper. Intuhom żmien biex anke online jagħtu il-konsultazzjoni tagħhom, jagħtu l-pariri tagħhom u jikkontribwixxu f'dak li jkun se jagħmel il-gvern. Dan japplika wkoll għal decision making processes oħra. Waqt l-istess jara segretarju parlamentari Edward Zammitlus ħabbar ukoll li sal-aħħar ta' Diċembru l-gvern se jkun nieda l-Istrateġija Nazzjonali tal-Ekonomija Diġitali. Da wara li din l-istrateġija skaddiet taħt Gvern Nazzjonalista fis-sena 2012. U ma reġgħet ġiet aġġornata.